Tard is-Sibt filgħodu l-Prim Ministru ta' Malta Joseph Muscat inawgura l-binja ġdida ta' Kinetic Dance Academy fil-Fgura. F'dawra mal-post, wieħed seta' jara l-ispazju komdu u l-ambjent professjonali li huwa disponibbli għaż-żeffiena kollha li jattendu. Tkellimna mad-diretturi ta' din l-Akkademja li esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għal dan il-ftuħ uffiċjali wara żmien ta' xogħol ħidma bla waqfien. Jiena Difni 4 snin ilu wellitna l-iskola Kinetic, konna Kinetic Dance Studio, fi żmien 4 snin investejna biex illum nistgħu ngħidu li akkademja, investejna ħafna flus biex dawn it-tfal li qed taraw warajna ikollhom post attrajenti u professjonali kemm jista' jkun. Clayton u Daphne tennew ukoll li dan il-ftuħ uffiċjali huwa pass ieħor sabiex l-ambizzjonijiet tagħhom għall-futur isiru realtà. L-ewwel nett li nagħtu opportunità li das-suċċess tagħna mhux biss ingawduh jiena u Daphne. Ngawduh anke l-għalliema tagħna li forsi min jaf forsi l-qudiem ikunu full-timers magħna. U wkoll l-istudenti tagħna kemm jista' jkun ikkreaw l-aqwa żeffiena possibbli fuq din il-gżira, ġifieri 100%. U li kif joħorġu minn hawnhekk ikollhom l-opportunità li career-wise ikollhom potenzjal kbir. Ma setax jonqos li tul iż-żjara tiegħu il-Prim Ministru iltaqa' ma' ħafna tfal u għalliema li jattendu din l-akkademja u saħansitra ingħaqad ma' wħud mill-klassijiet sabiex jittieħed ritratt memorabbli tal-okkażjoni.